Anki qabelkom ħalli Inselmulkom l-aħmar u nilqawkom għal shooter baħbar tajba dil-ġimgħa. X'inhi? Squid Games f'Ġunju li ġej ser jerġa' jirritorna għal Season 3. Min jaf kemm jiswihom da. Għajdik ukoll 2.4 miljuni kull episodju, Ħela ta' flus taħna li. Ħela ta' flus jiġifieri. U għax tista' tieħu l-istess sensazzjoni għasra billi tara Big Brother. Malta x'għandu x'jaqsam. Mhux l-istess affarijiet fih. Lob, ġirajthom jilagħbu. Ġieli rajthom jilagħbu. Moħrija u. Moħrija fuq il-partiċipanti. Le, fuqna li konna narawh. Ngħidlek moħrija kbira. Għala, sinjuri, jekk taraw xi ħaġa interessanti, qabdu u għajduna. Waqt Big Brother kif ħatara xi ħaġa interessanti? Big Brother diffiċli, ma fil-ħajja normali jekk tara xi ħaġa interessanti, ibad jenna hawnhekk, ħalli aħna ninvestigaw. U għamilna trattat bħala pajjiż insomma mhux aħna s-saċ imma chess players Maltin issa jistgħu jilagħbu fil-lig Taljan. U aħna esklusivament għandna dokumentata, sinjuri, filmi għajnija l-ewwel logħba chess uffiċjali kontra t-Taljani. Arawha. Signori, nilqawkom għall-ewwel logħba ċesta bejn l-Italja u Malta bħalissa mit-tim Taljan skjarat qed nistennew il-Maltin deħlin fuq chessboard. Emmu daħal ir-re. Jidher li qed jistenna lir-Reġina, r-Reġina mir-Reġina wkoll jieħdlu wkoll iż-żewġ isqfijiet Castelli m'għandniex, sewwa jidher li l-Castelli mhux se joħorġu llum għax wara l-kriżi ta' Forchambre ma jridux li nitilfu iktar Castelli. U allura mhux se jieħdu sehem is-soldati għaliex għan nerba biss, qed jgħiduli li kien hemm xi soldati bil-lif u peress li dawk dejn dejgħu illum mhux xogħol. Ma ġara xejn. Iż-żwiemel m'għandniex aqqas, jidher li l-isqof se taqbiżlu flok iż-żiemel tidher Mojra Delija li qed tipprotesta biex ma jintużawx iż-żwiemel u minn hawn naħseb li din il-logħba hija sospiża għalissa. Robert ma jistax jifhem x'inhu jiġri, imma żomm f'nofs it-tim tal-Italja jidher li hemm xi spija. Iwa, sinjuri, hemm spija, ħanalqu dan il-kollegament hawn għax ir-re Malti jidher maħruq mawx. U nisperaw illi meta ikun hemm l-internazzjoni tkun tikka żgħira ħjar il-logħba minn dijax. Ma l-istajna minna. Mela, sinjuri, biex naqbżu fuq xi ħaġa kompletament differenti, oqgħodu attenti għax jista' jkun li jkollkom il-sinkom aħdar. Vera. Idħlu fuq Facebook u duru dawra taraw dura tal-sin hemm fuq Facebook. Le, il-sin vera jista' jiġi aħdar, ara din is-sampa. Dak biex, u kif, u għaliex? Eżatt, ma nafx, mija kondizzjoni li qed tfeċċ ħafna. U allura aħna għandna tabib li ħaninaqdu miegħu biex nifhmu eżatt x'inhija din il-kundizzjoni. Iva, l-intervista ta' shooter, u xe? Ija. Permetti li ftit għax għandi pazjent, spiċċana l-oppju u ma nistgħux irqadu. Nurse. Prova bdi, nurse, Iva. Kollu sew. Raqat? Titnamlu ħin ieħor jew hekk. Le, ħallu ħalħa ħelsuha. Nselbilkom Dr. Sammut mhux jiena ta' il-pazjent ħajmut. Mhux hekk. Doċ, x'taqna nistaqsu fuq din il-kondizzjoni li l-sinek jiġi kaħdar. Tiġri? Iva, tiġri. Mela dik hija taħlita ta' antibiotics, sigaretti u nuqqas ta' ġene fil-ħalqija. Sewwa. Qatt ma ġrat li tajja. Allura jikkrea dal-aħdar. Ma gravi bħala. U gravi mhux pjaċevoli, speċjalment jekk inti mill-Furjana x'inti mhux ħaġa sabiħ li jkollok kaħdar u mhux hekk. Ma sawa jkun mill-Furjana sabiħ kollu. Imma ħallija. Dax wara kemm jitlaq imma. Skulet, ċata. Wara 6 xhur. 6 xhur biżinek aħdar tagħmel tajjeb. Qed jgħidlek il-pazzjaq qed jgħid.
Maħriċ jaf, u da f'darba fil-tiġrinna, spiċċana l-opju sa jiġi minn barra xarriħor, ta' immandi dal-pazjenti rid b'xi mod imur u raqdu. Imma id-dixi operazzjoni kbira. Xej kbir, heart transplant. Provajna ntuq daqqa ġurasu bil-kanna ma ħadmitx, issa ħan ixalulu 24 hour il-life fit tal-Big Brother, jekk ma tmurlu xajnu bieħ ma nafx jena. Ejja, ners ixħallu fuq Big Brother! U jina marrit ngħid xejn, imma jina naħseb jekk taħseb ftit l-ar esperti fuq il-programm tagħna. Anka fawla. Ma morċent ġifieri esperti tan-nejk kollu. Insomma, tinsewx tara mawla għada. Għada, illum kwir, warajna kwir ikun hemm illum. Ħajjarat l-tabib għax mhux nosta tajjeb. Kan ġieħ, kon ngħidlu. X'ġieħ għandek? Chest pain.